Din il-ġimgħa bdew jitqasmu bl-ħlas l-ewwel grupp ta' mediċini użati għal kundizzjoni tal-osteoporosi mill-ispiżeriji tal-Pharmacy of Your Choice, il-POIC. Dan wara li fil-ġimgħat li għaddew ġie ppubblikat avviż legali li permezz tiegħu din il-kundizzjoni żdiedet fil-lista tal-kundizzjonijiet għat-trattament mediku bl-ħlas. Waqt żjara fil-maħżen tas-CPSU, l-entità li tixtri il-mediċini u tagħmir mediku għas-sistema tas-saħħa pubblika, id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn spjega kif l-ewwel trattamenti li żdiedu fuq il-formularju tal-Gvern għal din il-kundizzjoni huma il-kalsjum u l-vitamina D. Magħhom se jingħaqdu mediċini oħrajn għal din il-kundizzjoni b'mod gradwali. Id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn qal li huwa stmat li madwar 20,000 ruħ se jgawdu minn dawn il-mediċini b'xejn għal din il-kundizzjoni li l-maġġoranza tagħhom huma persuni li għandhom il-fuq minn 50 sena. Qed nistmaw li ħajbenefikaw minn dawn il-mediċini ġodda minn ħlas madwar 20,000 ruħ li sallum għax l-osteoporosi ma kienx fuq il-kartuna s-safra. U allura ma kienx mediċini fuq il-formularju tal-Gvern, iridu dal-mediċini jixtruhom. Min issa dawn il-mediċini ħajkunu minn ħlas. Allura dawk il-pazjenti li għandhom l-osteoporosi u jixtiequ jakkwistaw dal-mediċini minn ħlas, jmorru għand it-tabib tal-familja tagħhom jew għand l-ispeċjalista ġewwa l-isptar u jagħmilhom ir-riċetta biex huma wkoll ikunu jistgħu jkollhom il-kartuna s-safra. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn irringrazzja lil ħaddiema tas-CPSU għall-impenn tagħhom biex jissupplixxu lis-sistema tas-saħħa bil-mediċini neċessarji għall pazjenti minkejja l-kriżi internazzjonali fil-provvista tal-mediċini. Chris Fearn fakkar li tul din l-ewwel sena ta' leġislatura ġdida diġà hemm 7 mediċini ġodda li żdiedu fuq il-formularju filwaqt li twessa iżjed l-intitolament għal mediċini eżistenti sabiex żdiedu il-persuni li qegħdin jirċievu il-mediċini bl-ħlas.